Inselmilkom, illum it-23 ta' April. Nilqakom għal quddisa u r-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna li huwa l-missier li jagħtina l-ħobs mis-sema. O Ġesu Ewkaristija, ħobs tal-ħajja. Inti dak kollu li nixtiequ fil-ħajja tagħna. Nafdawlek fidejk ħajjitna illum. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Hu tiegħi u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti slim tagħna, mulej ħniena. Inti l-ħaruf tagħna tal-għajt, Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tiftaħ il-bib tas-salbna tas-sema lil dawk li jitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu. Kattar fil-qaddija tiegħek il-grazzja li tajthom biex kull min tnaddaf minn nubietu kollha ma jiċċaħadlu xejn mill-wegħdiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Stiefnu qal lill-poplu, lix-xjugħ u lill-kittieba: Ja nies ta' ras jibsa, intom għalaqtu qalbkom u saddejtu widnejkom u dejjem waqaftulu lill-Ispirtu Santu. Kif għamlu missirijietkom qegħdin tagħmlu intom ukoll. Lil min mill-profeti ma ppersegwitawx missirijietkom. Huma qatlu lil dawk li ħabbru minn qabel il-miġja ta' dak il-ġust li issa intom stess ittradejtuh u qtiltuh. Intom li rċevejtu l-liġi minn idejn l-anġli u ma ħaristuhiex. Meta semgħu dan, ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jażżu snienhom kontra Stiefnu. Imma hu mimli bl-Ispirtu Santu u bajnejh fis-sema ra l-glorja ta' Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. U qal: Ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u lil bin il-bniedem fil-lemin ta' Alla. Huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuqu l-kol f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stiefnu qabdu jħaġġruh u huwa jitlob u jgħid: Mulej, Ġesu, ilqa' ir-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel arkubtejh u għajjad bleħen għoli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub. U kif qal hekk, miet. Sawl kien fehma waħda magħhom fil-mewt li tawh. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Mulej, fidejk jinnerħi ruħi. Mulej, fidejk jinnerħi ruħi. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni. Inti l-blata u l-fortizza tiegħi. Fġieħ ismek mexxini u wassalni. Mulej, fidejk jinnerħi ruħi. Fidejk jinnerħi ruħi. Int teħlisni mulej Alla tas-sewwa. Imma jien fil-mulej nittama, nifraħ u nitenna għat-tieba tiegħek. Mulej, fidejk jinnerħi ruħi.
Uri d-dawl ta' wiċċek lil qaddej tiegħek. Fit-tieba tiegħek eħlisni. Bil-ħarsien tiegħek tkenninhom kontra tnassis tal-bnedmin. Mulej fidejk jinnerħi ruħi. Jien hu l-ħobs tal-ħajja, jgħid il-mulej. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien in-nies staqsew lil Ġesu: x'sinjal se tagħmel biex aħna narawh u nemnuk? X'sejjer tagħmel? Missirijietna kielu l-manna fid-deżert. Bħalma hemm miktub tom jieklu ħobs mis-sema. Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom, mhux Mosè tagħkom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs tassew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Qalulu huma: Sinjur, atina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu: jien hu l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minnu min. Dan il-kapitlu sabiħ, il-kapitlu 6 ta' San Ġwan, f'diskors li Ġesu jagħmel fis-sinagoga ta' Kafarnaum, il-belt adottiva tiegħu fuq ix-xatt tal-għadira tal-Galilija, il-baħar tal-Galilija u ta' Tiberijade, il-mulej juża ix-xbija tal-ħobs biex jitkellem fuq innifsu. Lejn l-aħħar ta' dan id-diskors sabiħ, Ġesu jitkellem ukoll fuq innifsu bħala l-Ewkaristija. F'dan il-mument jitkellem dwar il-persuna tiegħu, it-tagħlim tiegħu bħala il-ħobs tal-ħajja. U jitkellem ukoll dwar il-ġuħ u l-għaċċ li għandna aħna. Il-ġuħ u l-għaċċ jikkorrispondu għall-iżjed istint qawwi fil-bniedem. Fil-fatt Ġesu meta jagħti l-barkiet jitkellem fuq dawk li għandhom il-ġuħ u l-għaċċ għall-ġustizzja. Il-Papa Franġisku jgħid mela l-għaċċ għall-ġustizzja, il-ġuħ għall-ġustizzja jikkorrispondu għall-istint l-iżjed fondamentali tal-bniedem, dak li iġalna nibqgħu ngħixu. Bniedem ma jikolx, bniedem ma jixrobx, qed jikkundanna lilu nnifsu għall-mewt. Mela qed jipprova jispjegana li ir-relazzjoni tagħna miegħu hija importanti daqs l-ikel u x-xorb għalina. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ. Min jemmen fija ma jkun qatt bilanċ. U allura għalissa mhux qed nitkellmu fuq l-Ewkaristija li niċċelebraw fil-Qudiesa, il-mulej jitkellem fuqha iktar tard fil-Vanġeli li se nisemgħu fil-jiem li ġejjin. Ma bħalissa qed jitkellem fuq ir-relazzjoni tiegħi ta' kull wieħed waħda minna miegħu. Il-Papa Franġisku il-ħadd li għadda insista fuq din li l-fidi tagħna mhux sensiela ta' kmandamenti li rrid nittikjhom jekk kienx tifel bravu jew tajjeb, jew nkella affarijiet li rrid nemmen jew ritwal li rrid nagħmel.
aħna nitkellmu dwar relazzjoni ħajja ma' Ġesu ħaj, ma' Ġesu rxoxt. U jekk jiena nersaq lejn Ġesu, allura il-ġuħ tiegħi għall-imħabba jittaffa. Jekk jiena nemmen fih, nafdaħ u nobdih għax dan tfisser il-fidi, allura jiena ma nkun qatt bilanċ. X'jrid jgħid Ġesu? Li hemm bżonn fija li jiena niltaqa' miegħu. U din hija xi ħaġa li mibgħuta mill-missier tagħna li huwa l-imħabba. Il-missier jagħtikom il-ħobs tas-sew mis-sema. Ġesu li għal ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. F'din l-espressjoni Ġesu qed jitkellem fuq il-misteru tiegħu tal-iben ta' Alla magħmul bniedem. Huwa l-ħobs ta' Alla dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Aħna wkoll qabel is-saċerdot jitqarben f'talba sabiħa li fiha s-saċerdot jitlob maħfra ta' dnubietu u jitlob il-mulej li ma jinfiritx minnu jgħid inti tajt il-ħajja lid-dinja. Bil-passjoni u l-mewt tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Ġesu huwa dan il-ħobs li jibgħat Alla biex itaffi il-ġuħ tal-umanità għall-imħabba, għall-paċi, għat-tjubija, għaż-sbuħija. U għalhekk illum nirringrazzjaw il-mulej, il-missier tas-sema li tana dan il-ħobs. U allura nifhmu iżjed kemm hi profonda dik it-talba li għallimna Ġesu. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Mhux biss il-ħobs materjali, imma huwa Ġesu stess. Il-ħobs li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Ejjew nitolbu għal tant nies li madwar id-dinja għandhom il-ġuħ u l-għaġġ fiżiku biex aħna nkunu dawk li nagħtu daqqatit biex intaffu il-ġuħ u l-għaġġ tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-Knisja, għalina l-koll, biex aħna nkunu preżenza ta' xhieda li Ġesu għal ħobs ħaj li niżel mis-sema biex jagħti l-ħajja lid-dinja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal min dbiet minn Ġesu, forsi anke minħabba fina, jew tortana, biex il-mulej fil-ħina tiegħu iressaq lejh tant nies li għandhom il-ġuħolaġġ tiegħu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ġustizzja fid-dinja. Biex kull inġustizzja, kull korruzzjoni jgħibu quddiem il-verità tal-mulej. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna ma nibżgħux nersqu lejn il-vaċċin li huwa il-mezz li qed joffri il-mulej permezz tax-xjenza biex aħna neħilsu minn din il-pandemija. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li huma milquta minn din il-marda kiefra, għal frontliners kollha tagħna li huma diversi u ta' diversi joqsma u anke għall-awtoritajiet tas-saħħa. Nitolbu biex il-mulej ikun ma' kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna b'mod speċjali għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Nafdawhom fidejk u inti għatina dak kollu li għandna bżonn bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lejn l-offerta tal-Knisja ferħana. U għatija li tgawdi lejna ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Miżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum.
Aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, binalla l-ħaj, li bil-mewt tiegħek jifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. It-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem ħatiħu kolli jasal fil-qawmin mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, inroddu ħajr ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għal dawk kollha li fid-dinja qegħdin ibatu l-għaġġ u l-ġuħ. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin saw fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-raba misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek,
Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum atina l-lum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina. Ħajja ħlewwa ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva.
Lilek nitniedu, aħna u nibku nolfqu f'dan għal-wid ta' dmuħ. Eħmela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li intu bismewit itqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum matina l-lum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, saw fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. F'kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddifuq. jistrieħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla, Enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu qaddis Alla, enna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlopalina, imqazza Alla, itlopalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlopalina, ta' Kristu, itlopalina, il-Knisja, itlopalina, tal-ħnina, itlopalina, tal-grazzja talla, itlopalina, muxebba, itlopalina, mit-tama, itlopalina, li żiet safja, itlopalina, li żiet nadifa, itlopalina, bla teba, itlopalina, li tistħoq l-imħabba, itlopalina, tal-ħaġeb, itlopalina, tal-pariri tajjeb, itlopalina, ta' min ħalaqna, itlopalina, ta' min salvana, itlopalina, xebba kollok għaqal, itlopalina, xebba li tistħoq kull qima, itlopalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlopalina, xebba kollok seta, itlopalina, xebba kollok ħnina, itlopalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlopalina, mera tal-dusija, itlopalina, tron tal-erf, itlopalina, bidu tal-ferħtana, itlopalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlopalina, amara ta' kull grazzja, itlopalina, amara ta' kull tiba, itlopalina, warda mistika, itlopalina, torri ta' David, itlopalina, torri ta' lavorju, itlopalina, dar ta' deb, itlopalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlopalina, bib ta' sema, itlopalina, kewgba ta' filodu, itlopalina, saħħa tal-morda, itlopalina, ken tal-midimbin, itlopalina, faraġ tal-migranti, itlopalina, faraġ tal-imniktin, itlopalina, għajnuna tal-insara, itlopalina, sultana tal-anġli, itlopalina, sultana tal-patriarki, itlopalina, sultana tal-profeti, itlopalina, sultana tal-apostli, itlopalina, sultana tal-martri, itlopalina, sultana tal-konfessuri, itlopalina, sultana tal-verġni, itlopalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlopalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlopalina, sultana mtella s-sema, itlopalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlopalina, sultana tal-familja, itlopalina, sultana tal-paċi, itlopalina, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatillinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema jitfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Ġuseppi, kun missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe għarus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ir-Rużarju u l-Barka Sagramentali iwassluna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom online fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Infakkarkom li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Il-ktieb jintbatilkom direttament id-dar.
Grazzi tal-li kontu magħna għal dan il-ħin ta' talb. Insellmilkom.